Jien it-tfulija tiegħi kienet lejn l-aħħar tas-sittinijiet, bidu tas-sebgħinijiet, kien dan id-delizzju kien pjuttost daqsxejn iżjed popolari, però mbagħad li ġara hu li jagħmel żmien li kien qisu raqat ftit għal ċertu ammont ta' żmien, pjuttost anke meta konna nkunu l-iskola tfal daqsxejn farfrin, speċi kienet xi ħaġa tabu tal-mistħija li inti tilab bil-vari, bl-artali u b'dawn it-tip ta' affarijiet. Biss però jiena qatt ma qtajt qalbi, jiena delizzju kien dejjem wieħed, dejjem kien dan. Jiena pjuttost mill-familja, x'jiena missieri kien mintla aħna bħala familja minn dejjem mintla tal-festa ta' San Pawl. Kien iħobb il-ġimgħa l-kbira, kien jerfa' fil-vari tal-ġimgħa l-kbira u dejjem ispirajt ruħi minnu, speċi meta kont żgħir dejjem niftakarni bil-vari d-dar, bil-vari żgħar fi żmien il-ġimgħa l-kbira narmawhom, ikun ġej San Pawl narmaw l-artal, id-dar biex speċi inkomplu ma' tradizzjoni. Allura mbagħad speċi meta laqt ċertu żmien bdejt ninteressa ruħi li mit-tidejja u fil-kraft sa dawn l-affarijiet. U bagħad ma' żmien apparti d-delizzju bdiet ġejja wkoll bħala xogħol, speċi bħala ħansejjaħlu bħala business tiegħi tal-familja. Kemm għandi statwi ta' San Pawl jiena, meta tinsemmi statwi ta' San Pawl, kollha differenti l-ammont li ħanajdlek u mhux kollha kbar biex niftehmu. Hemm li huma miniatures, vordieri u li huma kbar. Per każu l-inqas waħda li għandi hija ta' naħseb ġiex ċentimetri żgħar daqshekk u mbagħad l-ikbar waħda li għandi taqbes il-metru. Qed tifhem l-istatwi bħala statwi ta' San Pawl. Biss il-200 waħda u kollha differenti minn xulxin importanti. Materjali jkunu kollha differenti minn xulxin, hemm fil-kartapesta, fit-tafal, fil-ġips, fil-bronz, fix-xema, fl-injam, fid-drab, fit-tessuti, vordieri, semmi li trid. Biss però mhux biss, għax jiena mbagħad għandi settijiet tal-istatwi tal-ġimgħa l-kbira f'idejja wkoll, perkażu għandi set f'idejja huwa interessanti għax għandu storja daqsxejn partikolari. Għandi is-set tal-replika tal-vari tal-ġimgħa l-kbira ta' ħal-Qormi l-antiki li fl-imoddi kienu jagħmlu l-purċissjoni ta' tfal bihom mad-dawra tar-raħal kienet issir fl-erba' ta' Tniebri. Dika kienet ġitni l-opportunità li nsibhom għal-bejħ għand familja u rnexxieli nixtrihom, però qegħdin nista' nserħilhom rashom il-qriem għax qegħdin f'kundizzjoni vordieri perfetta u ġieli esibejthom ukoll. Għax l-aħħar darba li esibejthom kien fil-każin ta' San George Martri tal-Werqa ħal-Qormi u kienu il-wirja kienet intlaqat kien fetaħa l-ex-President tar-Repubblika George Abela u kienet apprezzata ħafna fil-raħal ta' ħal-Qormi. Apparti dawk għandi settijiet oħrajn li huma antiki, li huma magħmulin fit-tafal, tradizzjonali ħafna xi jmorru lura għal żmien is-snin 50 vordierina ġew f'idejja blura, qed tifhem, u fil-bidu ta' snin 60 ukoll xogħol fit-tafal u għandi tal-kartapesta wkoll. Imma mbagħad apparti hekk għandi ħafna kollezzjonijiet tal-perkażu għandi l-kollezzjoni tal-istatwi titolari kollha ta' Malta tat-tafal. Xogħol ta' Karmenu Buttigieg ta' Ħallija, hija kollezzjoni ferm interessanti u ferm qiegħda qalbi għax hija kollezzjoni ta' valur u ta' memorji sbieħ.